L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-ħadd 28 ta' April se jkun qed jinfetaħ għall-ewwel darba l-Eco Hive Academy f'Whittle. Dak li qabel kien iċ-ċentru tal-viżitaturi tal-Waysurf issa nbidel f'ċentru edukattiv u interattiv uniku. Dan iċ-ċentru li jforma parti mill-Family Park ta' Marsa Scala huwa ammirat kemm għat-tfal kif ukoll akbar biex jitalmu iżjed dwar l-ekonomija ċirkulari u l-immaniġjar tal-iskart biex dan ikun jista' jinbidel f'riżorsa. Permezz ta' augmented reality, logħob diġitali u esebiti interattivi, it-tfal se jkunu qed jieħdu esperjenza ġdida ta' tagħlim. Iċ-ċentru huwa maqsum f'żoni fejn kull parti tifoka fuq impjanti differenti għall-immaniġjar tal-iskart li se jiffurmaw parti mill-proġett Eco Hive. Madħul, it-tfal se jingħataw tablet biex permezz ta' diversi kodiċi QR li hemm f'kull żona ikunu jistgħu jilagħbu logħob diġitali u jiksbu iktar informazzjoni dwar l-ipproċessar tal-iskart. Għal din l-okkażjoni l-pubbliku li attendi se jkun jista' jgawdi wkoll minn numru ta' attivitajiet u divertiment għall-familja kollha. Minn barra l-logħob tradizzjonali Malti u attivitajiet oħrajn, it-tfal jistgħu jiltaqgħu wkoll ma' 3 maskots tal-Waysurf, General Buzz, Commander Yellow u l-Garbage Monster. Se jkun hemm shows tal-klib K9 mis-sezzjoni tal-klib fih dan il-faċilità korrettiva ta' Kordin u anke sessjonijiet ta' live cooking mill-parteċipanti ta' MasterChef Malta. Dan fil-waqt li se jkunu jistgħu jiksbu iktar informazzjoni fuq kif nistgħu innaqsu l-iskart fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Tlabna lil Davinia Xit li hija uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi fih dan il-Waysurf tiżvela aktar dwar il-proġett Eco Hive Academy. Lan ta' dan il-proġett huwa biex kemm jista' jkun inkunu nistgħu nistiednu il-familji flimkien it-tfal flimkien mal-ġenituri tagħhom biex ikunu jistgħu jitalmu u jesperjenzaw logħob interattiv relatat mas separazzjoni tal-iskart. Nemmnu li biex il-pajjiż jimxi l qudiem u ngħixu ħajja aktar sostenibbli irid tkun hemm tibdila fil-kultura u fil-mentalità tagħna. Għalhekk blan tal-akkademja nkunu minn għada nistgħu nibdew neħu dawn l-għanijiet.